Minkejja li fl-emails kien iwieġeb b'mod aħrax għal konsenji ta' trafigura li ma kienux skont l-ispeċifikazzjonijiet, għal darb'oħra l-Inġinier Peter Grima iġġustifika dawn in-nuqqasijiet serji minħabba avvenimenti li kienu qed jiġru madwar id-dinja fosthom fil-Libja u fil-Ġappun. Anki jekk trafigura ma qalulniex li kien hemm problema fis-swieq, kienet xi ħaġa li kulħadd li kien jora l-aħbarijiet kien jaf bih. Kien hemm kriżi fil-Libja, kien hemm ħsara estensiv fl-infrastruttura tal-elettriku Ġappun. Din kienet parti mix-xhieda li kompla jagħti quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-Inġinier Peter Grima brabta mal-iskandlu tax-xir taż-żejt mill-Ene Malta. L-Inġinier Grima qal li minkejja li l-medja ta' livell ta' kubrit fil-konsenji kellu jkun taħt 0.7%, 4 konsenji taż-żejt fil-fatt qabżu dan il-livell. U għazit jgħid li fl-emails fejn hu kiteb li huwa intollerabbli li jkun hemm dawn il-konsenji li ma jirreflettux l-ispeċifikazzjonijiet mitluba, huwa qal li dawn inkitbu b'urġenza minħabba li ma kienx jaf x'kien se jiġri fil-futur. Il-emails inkitbu fi żmien meta ma konniex nafu se jiġri fil-futur. Allura kien hemm ċertu element ta' urġenza li ridna nittu passi u ridna nirriżolvu s-sitwazzjoni. Grima qal ukoll li huwa qatt ma ħasem f'bordijiet li kienu ddiskutew il-problema tat-trap iswed. Il-membru parlamentari laburista Justin Caruana saħqet li jekk kien hemm kważi 290,000 tunnellata metrika li kienu konsenji mhux skont l-ispeċifikazzjonijiet, dan ifisser li tħallsu iżjed mill$1.5 miljun Amerikan fi premium għal xejn. Dan minħabba li fuq dawn il-konsenji tħallsu $5 Amerikani u nofs għal kull tunnellata metrika. Madankollu, Grima qal li huwa ma setax jagħmel kalkoli għax ma kellux calculator. Waqt l-istess seduta taw ix-xhieda tagħhom ukoll Pauline Millo u Silvio Vella. Millo kienet tifforma parti mir-Risk Management Committee u qalet li waqt il-laqat kienu jiġu deċiżi numru ta' hedgings perjodi differenti. Min-naħa tiegħu Vella spjega kif xogħlu kien li jħejji rapport għal laqat tar-Risk Management Committee fejn fih jispjega l-iżviluppi li kienu għaddejjin u anke xi żviluppi li jara li kienu previsti. L-irwol ta' Vella kien dak ta' rappreżentant tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Huwa spjega kif xogħlu kien relatat ma' hedging ta' prezzijiet u li kien isegwi s-suq internazzjonali il-ħin kollu minħabba l-varjazzjonijiet fil-prezzijiet. Ix-xhieda tal-lum ġabet fit-tmiem għax-xhieda kollha li kienu ppjanati biex jidhru quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi f'dan l-istadju. Huwa mistenni li iktar seduti tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi jissejħu hekk kif tkun finalizzata lista oħra ta' xhieda li għandhom jidhru quddiem il-Kumitat.